Waqt li kienet iniedi l-pjan dwar l-Immaniggjar tal-Iskart għal konsultazzjoni sas-sena 2020, il-ministru Leo Brincat tkellem dwar l-importanza ta' separazzjoni akbar tal-iskart, kampanja edukattiva intensiva, ħidma eqreb mal-kunsilli lokali, infurzar aktar qawwi tal-liġijiet u sem akbar tal-privat. Dwar l-impjan ta' sanantnin il-ministru Brincat qal li dan tant ħoloq problemi u kellu diżin difettus li ma jagħmel sens li jitkabbar anki li kellu jqum il-bżonn. Waqt il-konferenza tal-ahbarijiet, il-ministru Brincat qal li anke li kieku wieħed kellu jinsa l-inkonvenjent għal residenti ta' Witi Line li dan l-impjan ta' sanantnin ilu joħloq minn mindu twaqqaf użu aħjar tal-impjant mhuwiex daqstant faċli. Dan meta wieħed iqis li tħaddim u l-operat tal-impjant kien dejjem problematiku kif ukoll minħabba difetti fid-diżinn tiegħu. Dan kompla l-Ministru Brincat irendi l-proposta biex l-impjant jipproċessa aktar skart mhux biss mhux fattibbli iżda lanqas sostenibbli. Huwa qal ukoll li l-isfida li għandu l-Gvern mhux li jżid il-problemi ta' sanantnin imma li jiżgura li dak li ġara f'sanantnin ma jiġrix ukoll fuq medda ta' daqs akbar fil-Matab. Dwar il-pjan tal-Immaniġjar tal-Iskart, il-Ministru Brincat qal li trid issir separazzjoni effettiva tal-iskart mis-sors oriġinali tiegħu u li jkun hemm taħlit anqas bejn skart kummerċjali u domestiku fl-ibliet u l-irħula Maltin. Wara li l-familji jieħdu l-inkariku li jisseparaw l-iskart, ikollok ħallat mal-iskart tagħhom l-iskart tal-outlets kummerċjali. Aħna se nimbarkaw fuq kampanja intensiva, mhux biss edukattiva, waħda li tqajjem kuxjenza fost in-nies, ħalli huma stess jindunaw li meta jkun qed jagħtu semhom jkun qed jagħmluhom mhux biex jogħġbu l-Gvern jew l-Amministrazzjoni, imma biex l-iskart jiġi pproċessat u maniġġjat fl-iktar mod professjonali. Il-Ministru Leo Brincat qal li l-Gvern qed jaħseb biex iressaq il-pjan lill-Unjoni Ewropea sa tmiem din is-sena. Huwa reġa' ħeġġeġ lill-pubbliku biex ikompli bil-konsultazzjoni tiegħu dwar dan l-abbozz.